Lodwa tajba. Nilqakom għal quddisa tal-lum immexxija minn Monsignor Charles Cordina, il-Vigarju Episkopali tas-Segretarjat tad-Djakonija fl-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. F'isem Ġesu nagħtikom l-għodwa tajba u x-xahar it-tajjeb ukoll ta' wissu. Nagħtu bidu mal-Knisja, mal-Komunità Nistanija f'dan l-ewwel jum ta' wissu bil-festa li nagħmlu ta' San Alfons Marija de Liguori. Dan kien jgħix f'Napli fil-17 seklu, fl-aħħar ta' 17 seklu. Kien intelligenti ħafna tant li ta' 17 sena kien ġa avukat famuż, kellu karriera qudiemu, tilef kawża anki jekk kienet bingan u hemmhekk bidel il-ħajja tiegħu. Tantu hekk li ħass li għandu jiddedika ħajtu lill-Alla fil-ħajja tiegħu. Fil-fatt għamel ħafna ġid kemm bil-kelma fejn kien imur f'postijiet anki ta' nies imġarbin, imwarba fqar biex jgħallimhom l-imħabba ta' Ġesu, biex jurihom l-imħabba ta' Alla lihom. U anki kiteb ħafna kotba, tant li wkoll waqqaf kongregazzjoni. Hija l-kongregazzjoni ta' Redentoristi li jippubblikaw anki ħafna kotba sbieħ, anki fuq il-ħajja nissanija. Nirringrazzjaw lill-Alla li anki qed joffrina dan qaddis li mbagħad anki saħansitra meta kien kbir kien laħaq anki isqof ta' post hemmhekk viċin Napli u għamel ħafna ġid anki bħala isqof. Nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu dal-għodu, niftħu qalbna għalih, nirringrazzjaw lill-Alla li qed jagħtina l-Ġesu fostna. Nitolbu ħjejna ħalli ngħixu din il-ġurnata fil-grazzja tiegħu u nitolbu jadirna fid-djufijiet tagħna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nobitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, in dejjem ixxettel fil-Knisja tiegħek eżempji ġodda ta' virtù. Atina li fil-ħidma għall-erwieħ ikollna ħerqa tal-isqof San Alfons Marija de Liguori biex miegħu nissieħbu fil-premju tas-seba'. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Esodu. F'dak iż-żmien Mosè kien jieħu tinda u jwaqqafha barra l-kamp u l-bogħod mill-kamp u semmija t-tinda tal-laqa. Kull min kien ifittex il-mulej kien joħroġ lejn it-tinda tal-laqa li kienet barra l-kamp. Kull meta Mosè kien joħroġ lejn it-tinda kien iqum il-poplu kollu u kull wieħed kien joqgħod wieqaf quddiem it-tinda u jħarsu lejn Mosè sa ma jidħol fit-tinda. Kull meta Mosè kien jidħol fit-tinda, kienet tinżel kolonna ta' sħab u tieqaf fil-bieb u titkellem ma' Mosè. Il-poplu kollu kien jara din il-kolonna ta' sħab wieqfa fil-bieb tat-tinda u kien iqum il-poplu kollu u jmilu u jinżlu wiċċhom fl-art, kulħadd quddiem il-bieb tat-tinda tiegħu. Il-mulej kien ikellem lil Mosè wiċċ imbuċċ bħalma bniedem ikellem lil ħabibu. Imbagħad Mosè kien jerġa' lura lejn il-kamp. Imma Ġożwe bin Nun żagħżugħ ma kienx joħroġ mit-tinda. Imbagħad il-mulej niżel fi sħaba u waqaf hemm ma' ġenbu. U xandar l-isem tal-mulej. U l-mulej għadda minn qudiemu u jgħajjad. Jaħwe, Alla li għader u jħenn,
il biex jadabu kbir fit-tieba u l-fedeltà. Iħares it-tieba għal 1000 ġenerazzjoni u jaħfer il-ħażen, id-dnub u l-ħtija. Imma ma jħalli xejn għaddej. Jikkastiga il-ħażen ta' mnissirijiet fulidhom u fuliet ulidhom sat-tielet u r-raba' ġenerazzjoni. Mosè minnu fih inxteħet għal wiċċu fl-art ta' qima u qal: jekk jien tassew sibt ħniena quddiemek Sidi, ħajjiġi Sidi ġo nofsna, nitolbok, għax dan hu poplu rasu wiebsa. Aħfrinna ħżunitna u ħtijietna u ħudna b'wirt għalik. Mosè baqa' mal-mulej 40 jum u 40 lejl mingħajr ma kil ħobs jew xorob ilma u kiteb fuq it-twavel il-kliem tal-patt, l-10 kelmiet. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Sarmi sponsorjali ngħidu flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej. Il-mulej jagħmel is-sewwa u l-ħaq mal-maħqurin tiegħu kollha. U warraf lil Mosè il-ħsieb tiegħu, l-emmejjel tiegħu lill-ulied Iżrael. Flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej, idum ma jadab u kollu modrija. Ma joqgħodx jitlewwem magħna u anqas jinkorla għal dejjem. Flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Ma mexix smana skont ma ħaqqhom ħtijietna. Ma ħallasniex skont ma ħaqqa żħżunitna. Daqshekk huwa smewwiet il fuq mill-art, hekk kbira tjubitu, ma min jibża minnu. Flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Daqs kemm nbiet lil-vant mill-punent, hekk hu jbiet minna ħtijietna. Bħalma jħenni l-missiera l-uliedu, hekk iħenni l-mulej għal min għandu l-biża' tiegħu. Flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Iż-żerrija il-kelma ta' Alla. Dak li jiżra ż-żerrija huwa Kristu. Kull min isibu għandu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu ħalla n-nies u mar id-dar. Resqu lejh id-dixxipli tiegħu qalulu fisserinna l-parabola tas-sikrana fl-għalqa. U Ġesu wieġibhom: dak li jiżra ż-żerrija tajba huwa bin il-bniedem. L-għalqa hija d-dinja. Iż-żerrija tajba huma ulied is-saltna, is-sikrana huma ulied il-ħażin. U l-għadu li żaraħħa huwa x-xitan. Il-ħsat ifisser tmiem id-dinja u l-ħassat għall-anġli. Mela bħalma s-sikrana jiġbruha u jaħarquha fin-nar, hekk isir fi tmiem id-dinja. Bin il-bniedem jibgħat l-anġli tiegħu u ma jiġbru barra bis-saltna tiegħu kull ma jġib it-tfixkil u kull min jagħmel il-ħażin u jixħtuhom fil-ħuġġiġa tan-nar. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-teżżiż ta' snien. Imbagħad il-ġusti jsiru jiddu bħax-xemx fis-saltna ta' missierhom. Min għandu widnejh ħajisma'. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Xtaq dalodu nlaqsam magħkom dak li laqatni jiena minn din il-kelma ta' Alla li qrajna dalodu. Hekk li laqatna ħafna hija speċjalment hekk meta tieħu l-ewwel qari ta' Mosè. Hekk dan din l-esperjenza tal-imħabba tal-Alla l-bniedem u kemm xtaq ikun viċin tiegħu. Tantu hekk fl-Antik Testament il-Lud kienu ġa jarfu min hu dak il-poplu li għandu lill-Alla daqshekk qrib tiegħu. U hija grazzja kbira li Alla minn l-Antik Testament kien ġa qed juri ruħu lill-poplu tiegħu jkun viċin. Smajnieh illum hekk kif Alla kien jidher Mosè saħansitra kien jitkellmu l-mulej kien ikellem il-Mosè wiċċ imbuċċ bħalma bniedem ikellem lil ħabibu. Kemm sabiħa din li Alla jixtieq jidħol f'relazzjoni intima miegħi.
U tantu hekk li fil-Ġdid Testament l-ewwel nett il-figura ta' Ġesu dan Alla li sar bniedem biex ikun qrib tagħna, biex ikun viċin tagħna, biex jakkumpanjana u wedna li se jibqa' magħna kif fil-fatt qiegħed magħna. Però kemm sabiħa meta Ġesu anki fl-aħħar ċena qal jiena ma nsejħilkomx aktar għaddejja, nsejħilkom ħbieb. Għax kull ma smajt għand missieri jiena għadtu lilkom. Ġesu s-sabiħ tiegħu li qasam magħna din l-esperjenza ta' Alla. U propju għalhekk aħna ninġabru kif anke l-Lut kienu jinġabru fit-tinda biex jisimgħu l-kelma ta' Alla, biex issaħħilhom il-ħajja tagħhom, u aħna għandna xorti li aħna ninġabru fil-knejjes tagħna, fid-djar ta' Alla tagħna, biex inkun nistgħu nisaħħu din ir-rapport, dan ir-relazzjoni ta' Alla magħna u tara miegħu. Billi nisimgħu l-kelma tiegħu aħna għandna xorti kbira fil-Ġdid Testament iktar u iktar li dan Ġesu xtaq jibqa' magħna propju fl-Ewkaristija, propju jibqa' hemm għalina. Allura kemm huma mumenti sbieħ dawk il-mumenti li aħna mmorru fil-Knisja fejn nitlob nagħmel adorazzjoni, fejn nintaqa' ma' Ġesu fil-quddiesa, kemm huma mumenti li jsaħħu lil ħajja tiegħi. Fil-fatt huma dawn li jagħmlu d-differenza fil-ħajja tagħna jiena kemm għalija x'inħossha din vera, hija grazzja kbira li tibni din relazzjoni tiegħek malla. Però anke ta' ħafna nies oħrajn li din l-esperjenza jgħixuha kontinwament. Din l-esperjenza li għamlu ta' Alla fil-ħajja tagħhom, li jfittxuh. Tara nies hekk vera fidili f'din ħaġa anke l-qudiesa ta' kuljum, mhux tal-ħadd biss ta' kuljum. Li ma jitilfuwix, li jemmnu li dik il-qudiesa tfisser ħafna lihom biex issaħħahom fil-grazzja ta' Alla, iktar u iktar meta dan Alla jixtieq li jkun verament viċin tiegħi. U iktar ma jarani fid-dnub fis-sens, iktar ma jarani l-bogħod minnu, iktar jiġġennan għalija, iktar jersaq lejja fil-fatt meta tara l-esperjenza ta' Ġesu, waħda mill-affarijiet tolqtok kemm kien propju jagħti każ ta' kulħadd, però anki tal-individwu, b'mod speċjali tan-nies li jkunu il-bogħod minnu. Niftakru pereżempju dak Zakkew li sar sinjur minn fuq dar in-nies għax sar ħafna nies, xtaq jara l-Ġesu għax kien qed jisma' fuqu, mar fuq siġra, Ġesu kien għaddej man-nies, kien hemm ħafna nies miegħu ma kellux għalfejn ta' bniedem ieħor, anzi. Imma meta wasal ħdejn dik is-siġra fejn kien hemm Zakkew, ħares lejh waqaf qallu ħaniġi d-dar għandek, ta' tantu hekk li n-nies bdew igergru. Bdew jgħidlu tant għandha mara u tant nies tajbin u familji tajbin. U Ġesu qalilhom it-tabib min jeħtieġu. Hawn xi ħadd isejjaħ it-tabib meta jkun b'saħħtu, issejjaħ it-tabib għax tkun marid. U din is-sabiħ tal-esperjenza ta' Ġesu ta' dan Alla li jħobbna li xtaq li verament ikun magħna jakkumpanjana b'mod speċjali jekk jarani notor, jekk jarani li m'iniex tajjeb, jekk jarani qed imbagħti biex ngħix tajjeb, jekk jarani x'kultant nisloq. Kemm grazzja kbira u għalhekk sabiħ li jien min-naħa tiegħi infittex l-għajnuna tiegħu, għalhekk hija grazzja meta jien nemmen li nista' ndur lejh u se nsibu lil Alla, se nsibu biex jaqbad li jdejja bħal ma għamel Pietru meta kien qed jereq. U Pietru għallu mulej salvani u Ġesu ta' ħdeħ u ħarġu mill-ilma u mexa fuq l-ilma. Kemm grazzja kbira li Ġesu jkun dejjem hemm għalija biex jgħinni inqum u nieħu d-dinjità tiegħi. Ejjew nirringrazzjaw lil Alla li tagħna l-Ġesu li qiegħed magħna f'din l-esperjenza ta' mħabba. Ejjew ma nitilfux il-momenti ta' kull ġurnata li fihom nfittxu li nkunu ma' Ġesu fil-ħajja tagħna, li nfittxu nkunu ma' Alla fil-ħajja tagħna. Ma niddejqux nagħmlu ħin fit-talb, ma niddejqux li niddedikaw ħin li fih niddialogaw ma' Alla, li nitkellmu miegħu, niftħu qalbna miegħu, ħansibu il-faraġġ tagħna. Nagħlaq ma ninsewx dak li qal Ġesu, ejjew għandi intkom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom. Xi stedina sabiħa qed jagħtina Ġesu jekk aħna verament niftħu qalbna lih. Ninsabu fil-preżenza ta' dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid, ejjew induru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulejlu għennet talina l-insara, ħalli l-preżenza tagħna fil-knejjes tagħna tkun ta' grazzja lina biex niltaqgħu ma' Alla, biex insaħħu dan ir-rapport tagħna miegħu u nħalluh permezz tal-kelma u l-Ewkaristija jidħol fil-ħajja tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li bħalissa jinsabu batuti, muġuqa, morda,
inkwitati biex int mulej tieqaf magħhom u tagħtihom li jsibu fik il-paċi tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li talbuna nitolbu għalihom li aħna wkoll wednihom it-talba tagħna. Jew nitolbu verament għalihom ħalli l-mulej ħares lihom u jagħtihom il-barka tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal kull wieħed u waħda minna. Għatina l-grazzja li nsibu spazju ta' intimità miegħek fit-talb ħalli verament fik insibu l-forza għal ħajja tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-eżijiet mejtin tal-familji tagħna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jistruħu fis-slim. Amen. Nitolbu l-Madonna tieħu ħsiebna u tħallsna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tiba tiegħek mulej kebbes qlubna bin-nar tal-Ispirtu Santu. Int li lil San Alfons Marija de Liguori tajtu l-grazzja li jiċċelebra dawn il-misteri u bihom joffrilek lil nifsu vittma qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullumkien irroddulek ħajr permezz ta' ibnek Ġesu. Għax biex timla bil-ferħ l-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Alfons Marija de Liguori, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismawwitu l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewit. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli ta' smewit. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajna ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radlek il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Hekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' rat il-ħajr ta' li d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan li għandna fostna fuq l-artal huwa Ġesu li bentalla li bimħabba qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawm tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr, għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, aqgħadha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, l-miżżewġin u li mamdin kollha. Ftakar fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol jitolbuk, għat lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazza Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Alfons, Marija de Ligori u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kienet sabiħa li meta Ġesu talbuh l-Apostli għallimhom jitolbu, offrilhom din it-talba sabiħa frott tal-intimità tiegħu bħala Ġesu li ben ta' Alla missieru. Kemm ħaġa sabiħa li lilna permezz ta' din it-talba jgħinna nidħlu f'din l-intimità tagħna ma' Alla missierna. Li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema qiegħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, affrinna dnubitna bħalma naffru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek is-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nofru lil xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħasen. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfred minnek. Dan hu Ġesu li qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħedina aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina.
Mulej. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Grazzi, Sinjur Alla, u għaffirli, Sinjur Alla. Nitolbu. U Alla inti tajtna lil San Alfons Marija de Liguori, b'amministratur fidil u predikatur magħruf ta' dan il-misteru kbir li ċċelebrajna. Għamil li aħna għaddejja tiegħek nersu sikwid biex nieħdu sem fih ħalli bih infaħru bla jeda bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom, U miegħek ukoll. imbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Issa li wsanna fit-tmiem il-qoddisa ċċelebrata minn Monsinjur Charles Cordina, infakrukom li s-sid volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Scicluna jinsab għal-bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq is-sit knisja.mt/Kelma ta' Ħabib. Grazzi tal-naqtu magħna, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana, isma tal-talb tana, ħlesejna u qafmana, glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Santissima uri li inti omna lik isma tal-talb tana. Ġesu li twilet għalina li tkun ibnek tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu mar fil-ġnien tal-Ġetsemani u hemm qatt jitlob u wereq l-araq tad-demm. Missier nhar inti fis-smawiet itqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni għammen. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana Slim ammen. għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana Glorja ammen. l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issew dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Marija ammen. Santissima urina li inti omna, għalik isma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rtun ibnek bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar jeħtieġu l-ħnina tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu kien marbut ma' kolonna u sawtuh. Missier nhar inti fis-smawiet itqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubitna, bħalma naħfru minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana Slim ammen. għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana Slim ammen. għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana Slim ammen. għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana Slim ammen. għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa
unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulimijek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulimijek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulimijek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulimijek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issew dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omla, għalik isma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nobitna, eħlisna mill-nar tal-infen u l-ġenera l-wieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar bżonn il-ħnina tiegħek. It-tielet misteru minn tal-tbatija, meta l-sidna Ġesu poġġew fuq rasu kuruna tax-xewk. Is-siena li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semej u fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Gloria l-Missier, l-Liben u l-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issew dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma uri li inti omna għalik isma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nobitna, ħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenera l-wieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tat-tbatija, meta l-sidna Ġesu qablew ta' tas-salib. Is-siena li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semej u fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkin di fost in-nisa,
u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santisma urina li inti omla lik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna mill-nar tal-infern, u l-ġenera rwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tal-batija, meta l-sidna Ġesu salbuh fuq is-salib u fuq u miet. Missierna li inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru minn ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajjaħlewa u tomatana. Slima lik lekinajtu li xaħna turufnatu li teva. Dilek nitnedu aħna nikbu nofu f'darawiet ta' dmuħ. Ejja mela u fukatatana dawwalina u krajnietiek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament, il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa.
Sirna li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema jgħidu fl-ard. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Slim Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issew dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililu Jistruħu fis-slim, Amen. mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu l-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier eterna Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa u Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba tal-ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om bil-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li zet safja, itlob għalina, Om li zet nadifa, itlob għalina, Om blateba, itlob għalina, Om li tistħoq li mħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu qaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem maqbuta ma'Alla, itlob għalina, mela tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-mitimbin, itlob għalina, farax tal-immigranti, itlob għalina, farax tal-mniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnistamla l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddejja tijek muli Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem, bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejn ħadda dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħasen u tnassis tad-demonju. Ir-rażnu mulej nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tiegħek ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħażina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-libnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja, il-ħnina u l-karaġġ u ħarista minn kull denin. Amen. Amen. San Giusepp, itlob għalina. San Sebastian, itlob għalina, San Tirrokku, itlob għalina, San Pawl Missina, itlob għalina, San Pupulju, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazju Falzon, itlob għalina, Beatu Adiodata Pisani, itlob għalina, intkom għaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla lina.
nitolbu u Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu feru Alla u feru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqadsa tiegħu, imbierek id-dem mażis tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbierek l-Birhom Alla Marija Santisma, imbierek l-imqadsa Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbierek San Ġusepp Parus kas-sismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.